E domanda l'accomodazione fauda e stulde nel gema, abzed bil bonsa da che setau joffru l'istabilimenti a ucine. E conferma dan e chairman tal-autorità awċija tat-turizmu Joe Muscat, biex għal-sena oħra dak li ninsabu fih qed jerġa' jkun perjodu b'saħħtu għan-negozji awċin. Id-domanda li għandna għal dik li akkomodazzjoni tisboq is-supply ta' sodot li preżentament għandu Għawdex. Qed ikollna numru ta' klijenti li qegħdin ikunu diżappuntati għaliex mhux qegħdin isibu akkomodazzjoni fejn joħodu f'dan il-perjodu ta' din il-ġimgħa. Joe Muscat innota kif dawk li qabdu triq lejn Għawdex esperjenzaw servizz fermaħjar minn ta' snin oħra. L-esperjenza għat-turist, kemm jekk Malti jew Barani, bdiet bl-aħjar mod. Servizz li kien hemm improvement kbir, titjib kbir fil-konnettività, bl-introduzzjoni tar-raba' vapur li qed jgħin ħafna sabiex dawn il-Maltin u l-Barani li qed jaqsmu f'dawn il-ġranet ikunu jistgħu jagħmlu dawn l-iktar mod faċli. Anki jekk l-istatistiċi juru li Għawdex ukoll qed jara żieda kontinwa fit-turiżmu, żgur li perjodu bħal dan ikun mistenni biex jagħmel tajjeb għal perjodi aktar kwieti. Hija ġimgħa importanti ħafna f'dan is-settur għaliex tħalli impatt tajjeb ħafna fuq l-istabilimenti turistiċi Għawdex, impatt li jkomplu sejvin bih lejn anke lejn il-perjodi l-oħra inqas popolari li jkollna matul is-sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.